Il-President tar-Repubblika Malti George Vella kellu taħdidiet uffiċjali mal-President tal-Emirati Arab Magħquda Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan fil-Palazz Al Shati f'Abu Dhabi. Ix-Sheikh enfasizza l-intenzjoni tal-Emirati Arab Magħquda li jwessaw u japprofondixxu l-opportunitajiet ta' kooperazzjoni ma' Malta li huwa sejjaħ bħala pajjiż ta' dialogu. Min-naħa tiegħu, il-President Vella rrifera żjara tiegħu bħala mument importanti fl-istorja ta' relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi e kif dawn deħlin fil-50 sena mit-twaqqif formali tagħhom. Iż-żewġ partijiet qablu li jista' jiġi reġistrat potenzjal akbar fl-investiment u l-kummerċ, l-enerġija rinnovabbli u l-ambjent. B'referenza għal gwerra fl-Ukrajna huma qablu li l-għan aħħari għandu jkun dak li jintlaħqu l-paċi u s-sigurtà permezz ta' diskussjonijiet u dialogu. Ġiet diskussa wkoll it-tema tat-tibdil fil-klima fid-dawl tas-Summit COP28 li ser jiġi organizzat mill-Emirati Arab Magħquda f'Diċembru 2023. Iż-żewġ partijiet laqgħu l-kooperazzjoni eċċellenti bejn l-Emirati Arab Magħquda u Malta hekk kif iż-żewġ pajjiżi jkomplu jservu bħala membri mhux permanenti tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda. Aktar tard matul il-ġurnata l-President Vella kellu wkoll laqgħa mal-Viċi President tal-Emirati Arab Magħquda, id-Deputat Prim Ministru l-Ministru tal-Qorti Presidenzjali kif ukoll mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Emirati Arab Magħquda. Il-President Vella kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropew u l-Kummerċ Ian Borg.